Eżis semmija u ħbieb. Illum iltqajna biex nitkellmu dwar Fredu Spiteri, artist Awċi illi matul il-ħajja qasira tiegħu ta' ħafna pjaċir u kontribut lil-Maltin. Jiena naħseb li aħna l-Maltin imbagħtu ftit minna, ninsew malajr. U lil Fredu naħseb li nsejnieh anke wisq iktar mis-soltu. U x-xewqa tiegħi, x-xewqa kbira tiegħi, kif ukoll ta' nies oħrajn illi kienu japprezzawh, hija li dan l-artist ma jintesix. Jekk jista' jkun isirlu monument f'Għawdex, imma mhux biss, imma ssirlu il-monument ta' CD, ta' diska illi tiġbor ix-xogħlijiet tiegħu il għaliex ma jistax ikun illi aħna l-aħjar artisti tagħna inħalluhom għaddejjin. Irridu niftakruhom u nfakruhom. Se nitkellmu fuq Fredu. Mhux se ngħidu ħafna affarijiet sempliċi. Maħniex se nidħlu f'ħafna dettalji ta' riċerka. Se nippruvaw noħorġu xi ħaġa dwar ħajtu u dwar il-kontribut li ta' lill-poplu tagħna. Jien qed li aħna ninsew, imma hemm ukoll fostna min ma jinsiex u jibqa' jfakru. U nixtieq hawnhekk nirringrazzjahom. Nirringrazzja pereżempju lil Pawlu Mizzi Alla jaħfirlu, lil Anton F. Attart, lil Kavallier Joe Attart, il-Alvin Xikluna, illi bil-kidbiet tagħhom u bil-filmati tagħhom fil-każ ta' Alvin fakru kemm il-darba lil Fredu. Lil Fredu Kassar, qarib tiegħu, il-Tony Gauci it-Tulitta li għadu għanni il-kanzonetti sbieħ, il-makkjetti sbieħ ta' Fredu. Lil Alfred Sant li kiteb mhux biss ħafna kanzunetti mill-isbaħ, imma wkoll radio play ħelwa illi tfakkar il-Fredu u li jisimha bil-għanja u bid-bissima. Nirringrazzja wkoll il-Grace Kassar u binta Viktmart li tawni ħafna għajnuna dejjem, raba viċini ta' Fredu Spiteri, u li għadhom jożżu t-tifkiriet tiegħu. Nirringrazzja lill-Ministeru ta' Għawdex u l-Ferra tal-Wirt Kulturali tiegħu li minn żmien għal żmien baqgħu ifakkruna f'dan il-bniedem. U barra minn nies li kitbu u ħallewna dokumenti bħal dawn li semmejna, nixtieq nirringrazzja wkoll lil ħafna nies illi ltqajt magħhom u meta kellimthom fuq Fredu għajnejhom xelu u fakkruni u qaluli stejjer dwaru u rewni kemm verament dal-artist huwa fil-qalb tal-Maltin u l-Awċin. Hawn għandna żewġ kartelluni li juru t-tifkiriet li saru mill-Ministeru fi Pjazza Savina, il-post fejn tant kienu ħoppjanni. L-ewwel wieħed tal-2015 u tal-lemin tal-2017. Min jagħmel riċerka bħal din jiltaqa' wkoll ma' xi diffikultajiet. Għaliex f'dak li hija tradizzjoni orali ħafna drabi jiġri hekk li wieħed iżomma biss bil-memorja ma jiktibx wisq. U allura l-ewwel diffikultà kbira hija nuqqas ta' referenzi. Minn fejn kien iġib l-ideat?
iċ-ċajtiet sbieħ li għandu fil-makkjetti tiegħu Fredu. Min fejn ġabhom? Ħoloqhom hu, semaħħhom, kien ċajt komuni li kien idur, rom x'imkien, u daw kollha oriġinali komposti minnu. Jew forsi kien jgħinu xi ħadd ieħor. Aħna nafu li ma tantx kien jaf jikteb u li ħafna drabi kien iqabbelu u jikdbulu. Imma dwar l-oriġini tax-xogħol ma nafux wisq. Meta ssir mitla tax-xogħlijiet tiegħu tibda tara fl-istil u tibda forsi tagħżel bejn dak li żgur huwa tiegħu u dak li forsi mhuwiex. U nista' ngħid illi f'xi ftit għanijiet tiegħu tidher dik li ngħidula id iktar letterata. Jidhru mqabblin minn xi ħadd illi kien mitħla tal-poeżija studjata. Diffikultà oħra ġejja mir-recordings. L-ewwel nett diffiċli ħafna biex issib illum recordings ta' Fredu Spiteri. Għaliex dawn kienu ġew irrekordjati fir-reel to reel, fit-tapes, u dawn ikkupjati għal darba tnejn tlieta u għandek xorti jekk issib kopja batuta ta' wħud minnhom. Jiena issa ili żmien nipprova niġbor ix-xogħlijiet tiegħu, naħseb li għandi madwar 30 biċċa xogħol, imma nista' ngħid illi ħafna minnhom huma batuti fis-smigħ. L-awtentiċità. Nafu pereżempju illi it-tulitta li diġà semmejt huwa Annej illi baqa' jgħanni il-makkjetti ta' Fredu. Jgħannihom tajjeb ħafna. Tant jgħannihom tajjeb illi kultant in-nies jitfixkluhom ma ta' Fredu. Jaħsbu li Fredu qed jgħannihom. U kien hemm anke min tellaħħhom online u qal li huma ta' Fredu. Mela anke l-awtentiċità tar-recordings tibda tiġi iddomandata. Il-kwalità fiżika din hija l-ikbar problema kif semmejt, illi ħafna mir-recordings li jaslunna huma batuti. Illum nafu li fid-dinja tal-mużika tintalab kwalità kbira u veru li dawn huma recordings ta' ċertu żmien, imma fl-istess ħin ix-xewqa tagħna kieku tkun illi naslu biex nagħmlu CD ta' dan l-artist biex jibqa' miftakar u li tkun bl-aħjar materjal possibbli. U għalhekk dejjem nagħmlu sejħa lil kull min għandu xi recordings tiegħu biex jgħaddihomna biex aħna kemm nagħmlu kopja u nkunu nistgħu infakruh. Hemm id-diffikultà wkoll dik dejjem teżisti f'dan it-tip ta' xogħol tal-preġudizzji dwar dan il-ġeneru, dwar l-għana ċajtier, il-makkjetta, bħalli kieku huwa xi ħaġa baxxa u mhux ta' min jagħti kasa. Aħna konvinti illi dan mhuwiex hekk u li bħal ġeneri l-oħra tal-arti din hija tip ta' arti illi għandha x-xogħlijiet it-tajbin u x-xogħlijiet batuti wkoll tagħha. Aħna se nimxu fuq dan il-pjan. Fl-ewwel parti se niltaqgħu naqra ma' Fredu, nagħtu ħarsa ħafifa ħafna fuq ħajtu biex wieħed ikun informat ftit fuq min kien dan il-bniedem, kif għex, fejn għex u x'kienu l-gosti tiegħu. Imbagħad ħanaddu biex naraw l-isfond mużikali ta' żmienu biex narfu nqegħduh fil-perjodu tiegħu. Minħabba li ġie fi żmien partikolari bejn qisha d-dinja l-qadima u d-dinja l-ġdida, allura importanti li narawh taħt żewġ aspetti li huma l-kontinwità ma' dak li sab u l-innovazzjoni
mela x'sab u x'ħalaq ġdid. Kull artist jieħu ħafna mit-tradizzjonijiet ta' madwaru, imma mbagħad ikollu l-parti fejn jagħmel pass ġdid il qudiem hu. U se niġġudikaw daqsxejn lil Fredu f'dan is-sens ukoll. U fl-aħħar se nagħmlu rendikont ħanejdulu hekk tal-wirt artistiku illi ħallina Fredu. F'ħajja qasira kif se naraw, imma xorta waħda nistgħu ngħidu li ħallina wirt artistiku ġmielu. Matul it-taħdita bejn parti tat-taħdita oħra se jinstemaw xi seltiet qosra ta' għanijiet tiegħu bil-lirika tagħhom. Għandna ħafna xi ngħidu fuqu, imma kif tista' inti titkellem fuq artist mużikali u ma semmix il-mużika tiegħu. Din id-dinja kollha dwejja ma sibx li finkwit u imrar. Gwerer mar disgrazzi u storbju mill-ħażin sejrin għallar jinsejjer. Nadik pari li beħ kun tista' tajx ħari. Kull ma tagħmel jew jiġrilek hu eżempju mill-Ingliżi. Dawn in-nies tismagħhom jgħidu din il-kilma take it easy, take it easy. U tagħtix każ għax f'mument issir fartas. Jekk intimxi fuq dil-kilma verament ma tmurx ħażin. Għax kull darba li tinkwita ħajtik tnaqqas 10 snin. Take it easy, issir li jsir li lek jiswa taġir kbir. Jekk titilqek innamrata la tinkwita ruħek xejn. La xarabx bidmoħ imkatar għaliex taqsam qalbek tnejn. Take it easy u f'qalbek ejn kont fingassa u inħallejt. Jekk int għandek il-kunjata li titkanna bija trid, la tallax id-dem mar-rasek. Take it easy, kalma ftit, aħseb naqra kemm ibati Afrika mxiet minn konjati. Jekk it-tokin int kun qiegħed wara mara b'xi kappell kbir, kultant staqsil ta' ma' ġembek fuq il-film x'inhu jsir. Take it easy u biex tkun żgur gallarija l-picture mur. Jekk ma rbaħx il-lotterija u għal-premju għajt bilanċ. Take it easy, anzi jifraħ li l-premju b'għajt maħħaġ. Tajt ħadd l-ewwel u bix-xopp qalbek tieqaf ma tiktok. Jekk int għandek martek twerza. Fredu twieled ir-raba' ta' Għawdex fin-naħa li jisimha il-Mandraċċ tar-Rabat fl-1929. Kien daqsxejn ta' tifel fuq ruħu, ferrieħi, ċajtier. Kien intelligenti imma fl-iskola ma kienx tajjeb wisq. Ma kienx jistudja, ma kienx irida. U allura sfortunatament baqa' lura. Nafu ftit sewwa fuq tfulitu mill-kitbiet ta' Pawlu Mizzi li inserta kien fil-klassi miegħu. U li fil-fatt jgħidilna li l-iskola ma tantx kien iħobba, imma fil-Malti ma kienx hemm poeżija li ma kienx jafa bl-amment, kliem ta' Pawlu Mizzi. Mela din ix-xaħta qisha lejn il-poeżija, lejn l-għana, lejn il-kant bil-Malti kienet dejjem twildet miegħu biex ngħidu hekk lil Fredu Spiteri.
ħanisimgħu hawnhekk. Hemm kedna lil Fredu jitkellem hu stess fuq tfuritu fl-iskola. Dan it-tfajjel kiber u beda jsir popolari għax min iżommok biċ-ċajt tiegħu aktarx li tinġibed lejh. Kien ġuvni twil, kien mejjun minn persuna sabiħa. Fredu Kassar, fl-intervista li għamlilna, għalinna li meta jimxi kien qisu qed jisfen, kien eleganti. Barra minn hekk, barra il-ġmiel tal-persuna tiegħu, kien ukoll ta' karattru solari. ċajtir, pożittiv dejjem, jiċċajta man-nies, jilqa' lin-nies, jilqa' lil kulħadd. L-ewwel xogħol li beda jagħmel kien li jbieħ il-petrolju biż-żiemel. U allura jgħidulna li dejjem kien imdewwar bil-klijenti, in-nisa li joħorġu jixtru il-petrolju u jgħidu wasal Fredu. U kien jagħmilhom xi waħda wkoll waqt ix-xogħol. Kelma dwar il-laqam tiegħu u Fredu Spiteri, imma għandu diversi ismijiet oħrajn. Jgħidulu Fredu Spiteri il-Lavarist jew il-Levarist. Ġieli ġabu anke l-Everest għaliex kien tant importanti fost l-għannejja illi kienu jqisuh l-Everest il-muntanja l-ogħla muntanja fost muntanji iżgħar. Imma kienu jsejħulu wkoll minħabba x-xogħol tiegħu tal-petrolju u f'Malta aktar jgħidulu Fredu Lawċi. Dan jurik li anke fost l-għannejja Awċin kien forsi l-iktar wieħed illi laqat l-attenzjoni tagħna. Mister, mi għax ikun jafu minuta Fredu. Naħseb li għaxi darba jiġu għawdex. Il-Fredu li ktar li simaħ jgħadu petrolju, kif ta' Fred? Tal-Petrolja! Tal-Petrolja! Mela dak ikun Fredu, Fredu kellu fih il-pjaċir tal-għana. U l-pubbliku kif għedna kien jinġibet lejh u jsegwih. U allura l-fama tiegħu bdiet tixteret. U beda javanza. L-ewwel kien janni Fawdex, Pjazza Savina l-aktar, u kien jinżel ħafna wkoll janni Marsal Forn. Fejn kien jiġbor ħafna nies, in-nies ikollhom iktar ċans fil-mistrieħ fil-vaganzi,
u kien jgħannilhom allura jiġbor in-nies madwaru jgħannilhom. U kulħadd attent għaċ-ċajta li se jgħidilhom Fredu. Imma barra minn Għawdex wasal imbagħad il-mellieħa fejn kien jgħanni għal Vittoria u imbagħad wasal anke fir-Rediffusion. L-attenzjoni tal-pubbliku tas-semmija bdiet tagħtih importanza. U hawnhekk iridu nsemmu lil Lefi Ċantar li qiegħed jidher fl-istampa wkoll li għenu ħafna biex jiġi l-qudiem, kien japprezza ħafna u għenu ħafna. U beda jieħu wkoll sem fil-busket fl-Imnarja. Għandna xi recordings tal-PBS illi huma verament tifkira sabiħa tiegħu. Irridu ngħidu wkoll li waqqaf il-muskettieri Għawċin. Malta kienu twaqfu il-muskettieri Maltin minn Charles Cluse u sħabu u Fredu Spiteri kien responsabbli għat-twaqqif tal-muskettieri Għawċin flimkien ma' oħrajn bħal Spiro Sillato u Koli Apa. Fredu Spiteri lejla sa jsemmanna suġġett li joġobkom żgur. Sa jgħidilna daqsxejn fuq l-inkwiet mal-mara. Duru miħaj, ħati semaw il-ġrajja tijaj, xinajt mal-mara kellina, u labti la xeba blaħnina. La samarreddi tentazzjoni, li l-għamlet ċetazzjoni, wara ġima l-addit preċis, taġli dawa sal-lafis biex nider qoddim il-maġistrat ħalli niġi sentenzjat il-ġurnata waslet fil-ħodu jien mid-daħriġ tkonni ħuzbin kif daqqu 8 jien il-belt ħalt ktejn il-qortiż sigaret ċalt qatt nistenna ħajsir il-ħin biex f'kawża nideru x'waħda din. Kif daqqu d-disa nisim ħaltin, daw diħlin ġew Għawċin Maltin. Imħaltin kienu min avukat, minu kondoktor dak maġistrat. Mal-folla daħlet il-mara tijaj, biex xieda taħħa għal-kawza miħaj. Ħarsitom fuqi jikluni bdew, u f'qalbhom qalu san edoħ sew. Roda qabditni ma kullum kien, u xtaqt nistaħba frokna ximkien. U biex inqassar il-kawza bdiet, wara minuta silenzju kwiet. Issa l-ġraja ser insemmalkom, il-kawza kollha nippreżentalkom. Qabes il-maġistratu qal, sejħu lil Fredu Spiteri u lil Martu Stella Spiteri. Is-surġent, Fredu Spiteri, Fredu Spiteri, Fredu Spiteri u Stella Spiteri għalt li darbit biex mandawlu. Ħalla qoddim il-maġistrat. Inzur Spiteri il-korti tlajt, akkużat intli xebatajt. Lil din il-proxmu Stella Spiteri, għax imxi maħħab dawn il-manieri. Insomma inti b'dawk id-daqtejn, firita saret ta' finti fejn. Qabżet ju qatlu, hier ek feru sur maġistrat. Bil-wieqfa dejjem ġbajt dal-istat. Qabis u qalila, hej, bissejjed ma qabbistekx. U xuġe għandek ma staqsajtekx. Imma Fredu kien miftakar ħafna wkoll għal dak li kien jiġri fil-karnival, il-karnival ta' Għawdex.
kulħadd baqa' jsemmi l-karattri li kien jippreżenta għaliex kull sena kien iżommu sigriet u joħroġ b'xi waħda minn tiegħu. U kellu diversi karattru kull karnival. Per eżempju darba lebes tat-toru. Darba oħra ħareġ b'sodda kbira b'koppja rieqda fiha. Kellu xena tal-boxing, imma l-aktar illi jiftakru n-nies meta titkellem magħhom hija dwar meta kien ħareġ nofs wiċċu, anzi nofs surtu ta' fqir u nofs surtu oħra ta' sinjur. Biex ngħidu hekk ir-rikki e poveri, imma f'persuna waħda. Kien jagħmel ukoll il-qarċilla, jiġifieri dik it-tfakkira tal-kuntratt taż-żwieġ illi kienet ħaġa antika ħafna u li kienet għadha ħajja fi żmien Fredu u li kien għadu jagħmilha. B'xi mod kien jagħmilha pereżempju dik tal-koppja tas-sodda fis-sodda hija parti minn waħda mill-qarċilliet tiegħu. U hawnhekk għandna xi ftit tifkiriet ta' stampi, ritratti tiegħu, hawnhekk għandna il-matador Fredu Spiteri, l-istess mill-istess karnival ieħor fejn qegħdin daħal bil-dajsa f'nofs it-tokk. Hawnhekk għandna l-koppja fis-sodda u Fredu qiegħed miexi hawnhekk mal-ħamar. U it-trampi tiegħu ħanużaw espressjoni għawċija verament. It-trampi tiegħu, iċ-ċajt, il-kummedji tiegħu għadhom jispiraw l-artisti sal-lum. Hawnhekk għandna xi ħaġa fil-fatt illi hija biċċa xogħol tal-artist Paul Falzon illi meta ġie biex ipinġi il-poster għal Karnival ta' Għawdex tal-2015 ftakar f'din l-istorja tal-fqir u s-sinjur u jekk taraw sewwa hemmhekk għandek wiċċ li huwa impinġi mod b'żewġ modi differenti. Għal-ġerin ġovni mhux jikraħ, għan-namur jgħadduni bimla, għaxen niġri jew nistaqsi, sventurat ma' xi ħor daqsi. Tħajjart nieħu l-istat tiegħi, ma fil-fajlata qbel għal-mjaj, li kulħadd sikraħ jarani, żewġu ħadd ma jrid jaċċettani, lill-Għawdex tortu biħġaru, u li bħali ħadd ma daru, għaliex it-tixbit dorhom kollha, u kull treq waħlu lil-bolla. L-ewwel bejt minn ġewwa Rabat, ila l-istaqt ma' dawn jintrabat, dal-ajru li froxketta, bix-xebbit kollha li s-sovjetta. Bdejt infittex għaliex kont sitta, u mill-ewwel qatt naġitta, għal-mitfajla ġod sikrija, pronta li frattarija. Inqajt moħra xtejn tal-istilla, għaddi jikraħ kisek gorilla. Għajt moħra f'misraħ ta' Franġis, għaddi tikun kelmet immi kraħwis. Inqajt moħra xtejn tal-ħnina, ma kellitnix ħallit li bina. Għajt iħel ix-xewkija, għajluni torta barbarija. Jibqaj sejjer ta' tannat, għalu nitlaq l-eljan dannat. Għaj jizel il-munxar, biex bil-ħazin swili għallar. Għax kellem tajla inajt issew,
سبتي كنت ما تعلموزو يبقى نزل جوا شلندي طايلة من الكوت للترتندي نحن تحت الجبية شوفي يا كريم سنتراتا اي ما مطايش نحبطنا مراتا انت اللي ترادوا منك عليش فطايش السدولت تبكن انت الكابوتشيني تعليش وقاتليني تمشي معنا السنوي لايك المرمى البطريين ادين تاراو شجرالو فريدو درلاو ديش كله بوحات ماريو U Fredu beda jikber u allura ħaseb għaż-żwieġ u żżewweġ lil Stella Kassar. Stella li kien jimmortalizza f'xi għanijiet il għaliex ġieli tidħol Stella Spiteri naturalment tal-familja ta' Bakkaromxot. Beda jaħdem ta' messaġġier mal-gvern issa ħalla dak ix-xogħol tiegħu tal-petrolju u qed naraw iż-żagħżugħ Fredu jistabbilixxi ftit ruħu, jaħseb iktar għall-familja għal biex il-ħajja tiġi l-qudiem. U għal xogħol issa mhux iktar biż-żiemel u bil-petrolju imma xtara mutur biex jasal ix-xogħol. Qed naraw il-ħajja tiegħu qisha tiżviluppa u naħsbu li dan kien żmien sabiħ fil-ħajja ta' Fredu Spiteri. Sfortunatament dan il-mutur kellu jkun it-tmiem tiegħu. Għaliex fit-12 ta' Novembru tal-1965 kellu jiġri l-inċident fatali. Fredu ħareġ kmieni għax-xogħol, kien sejjer xi ftit tard, ħabat ma' karozza u sejjer ix-xogħol u korra gravi u miet l-għada ta' 35 sena biss. U allura smajna din l-aħbar. Miet fl-istar ta' Victoria Għawdex, 8 l-lum war nofsinhar. U ġara trip serju f'riġlu l-bieraħ meta l-motorcycle tiegħu ħabat ma' karozza. Is-sur Spiteri li kellu 36 sena kien bukkarja mad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. L-awtoritajiet tal-Isptar Għawdex kienu ppjanaw biex jiġibuh fl-Isptar San Luqa, Malta, għal kura speċjali illum, iżda l-kondizzjoni tiegħu marret għall-ar. Fredu Spiteri kien il-fundatur u l-mexxej tal-Muskettieri Awċin u kien wieħed mill-iżjed dilettanti popolari Għawdex. U kelli jieħu sehem fl-aħħar programm fis-sensiela Dawraton fuq il-Modi Television ma' Diċembru li ġej. Dik kienet tħabbira awtentika tal-mewt ta' Fredu. Kienet ħabbira li tat xokk lil ħafna nies. Ħadd ma rid jemmen l-aħbar. Kien bdulur kbir f'Għawdex u f'Malta li n-nies semgħu bl-istorja ta' dan iż-żagħżugħ tant maħbub illi qeb daqshekk malajr. U hawnhekk għandna dokument sabiħ hija kopja tad-disgrazzja ta' Fredu l-Awċi kif miktuba fatt minn Michela Bela l-bambinu li kien kemm ħabib tiegħu għax kienu jiltaqgħu sikwit u kemm ammiratur kbir. U meta nisimgħu għannej kbir bħal Michela Bela jgħid jfaħħar lil Fredu, allura ikodna l-aqwa ċertifikat tiegħu. F'din l-anja rib it-tmiem jgħidlu jiena għadira u inti l-baħar. U dan huwa l-isbaħ komplimenti li seta' jagħmel għannej kbir lil Fredu Spiteri. Dik kienet naturalment trauma kbira l-rabatu u l-aktar għal martu u fil-fatt għal ħafna u ħafna żmien ix-xogħlijiet tiegħu baqgħu moħbija propju għalhekk minħabba din il-qata, it-trauma kbira li ġarbet fi rabatu li ma ridux jerġgħu qishom isemmu il-fuċi tiegħu. U kien gnub għaliex b'dan Fredu ġratlu l-ħsara bħala artistu veru. Waqgħet dalma kbira fuq ħajtu
u anke fuq xogħlu. U allura biex ngħidlek, Fredu miet darbtejn. Miet bil-mewt ta' Qasir il-Omor u miet ukoll il għaliex qisu indifen ix-xogħol tiegħu. Tant li għalkemm bosta għadhom jiftakruh. Jekk tmur ir-Rabat it-tokk u tibda titkellem man nies jibdew juruk anke fejn għex u fejn kien janni u jiftakru dawn l-affarijiet l-aktar tal dawk li semmejt fuq il-karnival. Imma jaħasra wisq nies ma jafu xejn bih. U anke l-Awċin, sfortunatament. Ix-xewqa tagħna hi li leħen Fredu jerġa' jinstema' illi noħorġu x-xogħlijiet tiegħu. U nħaġġeġ ħafna biex kull min jista' jgħinna f'din il-biċċa xogħol. Dinja is-sejf min jgħidlek, il-bniedem qisu annimal. Jien ma rridx ngħid jew iva, però ngħid dak li intqal. Araw intom imbagħad jekk dak li jgħidu huwiex hekk. Jekk xi wieħed jiekol ħafna, nistajtlek dak ħanżir minn moħħu ikullura. Kulħadd jgħid li juħmar kbir min ikun brekkum bisħeħ, nistajtlu ġurdi xeħ. Lil xi wieħed jitkellem ħafna, pappagal intajdlu żgur, minnu fit żgur li dubbjena, inti lilu tajdlu tmut, min jirfislek iż-żarbun, saħna tajdlu jamuntun. Tifelli ma jħobbx jinħażil, ommu xebħu ma għattus, jek bix-xita isir asra, ommu tajdlu sir tfellus, jek fuq ruħa tkun xi xebba, aħna ngħidu li jidebba. Deni għandi illum ta' żiemel, tisma' jgħidlek xi marit, u l-kunjata żgur li lila tigra tajt mingħajr ma trid. Dmuħ tan-nisa jgħidu illi huwa dmuħ tal-kokkodrilli. Jekk xi wieħed jemmen kollox, trid ngħidulu x'int mazzu, u ma nafx għax kelb insejħu lil min ma naqrodi ikun, lil xi raġel kbir ġigant tajdlu gof daqs il-jum fant. Jekk xi ħadd jigżak jew jikxfek, kemmu papra tajt fil-front, min ibiddel il-prinċipju tajt li huwa kamiljon, sangisug malajr isir, dak li jarda dem il-fqir. Min bilaġġ ħafna il-ma jixrob, bħala barri dan jintqies, anki nsejħu il-sin tal-ifam, min bil-sien u jwaġġa n-nies, jom daqsbuta tajt tal-min, jafi ċaf mux ħażin. Qabat mijaj bħal qarnita, tajt tal-min ħobb il-ġlied, isu naġa u koll insejħu lil xi ħadd illi jkun kwiet, min jimxilek pass qasir, ħalqna dan bebbu xo jsir.
min iħobb jorqod ħafna trid ngħidulu bumerin wil xi wieħed ikraħ bħali trid ngħidu qisu xadin u jiena fil-ħsieb wasalt lil dawk niġbar. Ħalli ngħaddu issa biex ngħidu xi ħaġa dwar l-isfond mużikali ta' żmienu. L-isfond kulturali. Ejja niftakru ftit għaliex il-bniedem ikollu bżonn imur lura biex jerġa' jara l-istampa ta' dak iż-żmien biex nambjentaw ruħna mal-ambjent tiegħu li kellu madwaru. L-iskola sekondarja kienet għadha mhix infurzata bil-fors. Il-mezzi ta' komunikazzjoni kienu għadhom fil-bidu tagħhom. Il-qasma bejn il-klassijiet il-fqir u s-senjur. L-fortunat jew l-privileġġjat u dak li m'għandu l-ebda privileġġi kienet għadha qawwija. L-injoranza u l-preġudizzi, sfortunatament, la darba kien hemm l-injoranza, kienu jixxettlu wkoll. U għaw qed insemmu l-John Mamo, illi kien ta' dak iż-żmien, li x-xogħol tiegħu u li tinnana venut huwa ta' 30, ġifieri meta prattikament twieled Fredu, u li jagħtina dik l-istorja deżolanti ta' Malta mimlija injoranza u preġudizzi. Il-qagħda tal-mara kienet għada lura ħafna. Imma biex tpatti għal din b'xi mod il-ħajja soċjali fl-irħula u fl-bliet ukoll tagħna kienet qawwija. Jekk inħarsu ftit lejn l-isfond mużikali, dan insibu li kien żmien mill-iktar interessanti. Għaliex? Għax kien żmien li fih iltaqgħu bosta kurrenti flimkien, kurrenti mużikali. Kien se jibda l-ftuħ tal-dinja l-ġdida. Dik li kellha twassal qisu għas-sittinijiet, il-famużi 60s, u veru. Fil-fatt qed nitkellem fuq il-perjodu bejn l-1930 u l-1970 qisu, meta mbagħad jibda jkollna il-kanzunetta impenjata u l-letteratura ukoll il-ġdida. L-għana tradizzjonali kien għadu popolari ħafna mal-massa f'dan iż-żmien u kien għadu mxerret ħafna. Jien li qed nagħmel ġabra tal-għanijiet tal-kwartini tal-għana, l-għana tal-banju ngħidulu, ninduna kif in-nies anzjani li jafu ħafna għana ġejjin minn kull parti ta' Malta. Minn kull parti ta' Malta ġbart. U dana juri illi fil-fatt l-għana kien għadu xi ħaġa mifruxa ħafna f'Malta. U qed ngħid dan għaliex iktar il-qudiem insibu li l-għana beda jinqata f'ċerti żoni biss. F'ċerti nħawi biss, l-ewwel fil-ħwienet tal-irġiel biss, imbagħad f'ċerti żoni biss, pereżempju ż-Żejtun, fejn għadhom magħrufin naturalment għal uħud mill-aħjar għannejja. Imma fl-istess ħin, waqt li kellna l-għana tradizzjonali, kienu bdew daħlin xi melodiji Ewropej. Ir-Rediffusion għen ħafna f'dan fit-tixrid ta' mużika ġdida. U bdew jidhru wkoll fatturi ġodda. Sanremo, il-famuż festival ta' Sanremo, illi dak iż-żmien kien jiġbed ħafna iktar in-nies milli jiġbidhom illum, beda fl-1951. U bdew daħlin ukoll il-kanzunetti Ingliżi Amerikani permezz ta' Rediffusion. Mela għandna din it-taħlita
iktar milli taħlita din l-isfida lil-Lana. Lana jiġi ċċalenġjat, jiġi sfidat. U allura jirreaġixxi. Ma jibqax li jkun. Jipprova jibqa' ħaj. U jipprova jinfetaħ, jiċedi ċerti affarijiet. Pereżempju, Lana aħna nafu bħala ħaġa twila, tpoġġi u għandek saħtejn tisma'. Imma bid-diski l-ġodda ma tistax tagħmel hekk. Għax il-kanzunetti huma ta' 3 minuti, 4 minuti l-aktar. Mela Lana beda jieħu dik is-sura wkoll, beda jitqassar. U għaw qed naraw qisu il-bidu ta' dik li se nitkellmu fuq għalija il-makkjetta. Lanja qasira. Imma mhux hekk biss, imma se ninnotaw bidliet oħrajn. Pereżempju tibda dieħla ir-ritornell, jibda jidħol ir-ritornell, ir-refrain li fl-Lana ma nsibuhx. L-awturi tal-palk u l-għannejja jiltaqgħu nofs triq. Din hija kurjuża il għaliex dawn ġejjin minn żewġ dinjiet li normalment ma kinux jitħaltu. Imma kien hemm dan iż-żmien fejn il-laqgħa ta' dawn il-bosta kurrenti bdiet tlaqqaħħom flimkien. U għaw jidħlu dawk id-diski li ġew irrekordjati ħafna minnhom f'Tunes, oħrajn b'nadi oħra, fid-tletinijiet, jiġifieri ma' twelid Fredu, u allura Fredu kien qed igawdihom. Dawn ġew miġbura ftit ilu, ftit żmien ilu, fi proġett ta' Alamango illi jismu Lost Voices of Malta. Biċċa xogħol sabiħa illi turina kemm sar xogħol għad kbir ta' diski illi il-kurjuża hi li jikteb xi ħadd li normalment jikteb il-poeżija għall-palk u jikteb għanja għall-għannejja u jannu għall-għannejja jew bil-maqlub. Mela dawn qegħdin jaħdmu flimkien u jiddakru minn xulxin. U f'dan l-ambjent hekk sabiħ, hekk imħallat, kellna nies ewlenin li ma nistgħux ma nsemmuhomx, qed insemmu biss l-iktar importanti. Carlo Satariano, illi tant kiteb għanijiet ħelwin għal Manuel Cilja, l-għannej. Manuel kien għannej, b'vuċi tenorili mill-isbaħ, imma għannej. Imma Carlo ma kienx għannej, imma kitiblu ħafna għanijiet. Gaetano Buttigieg li beda kull festival ta' Sanremo u ħafna mill-kanzunetti popolari Ingliżi jew Amerikani li bdew joħorġu, beda jaqlibhom għal-Malti u b'Malti verament tajjeb ta' bniedem ta' ħila li kien. U għaw jidħol ukoll Fredu Spiteri min-naħa tal-Lana li jipprova wkoll jimmodernizza l-Lana biex ngħid hekk. U r-riżultat ikun illi ikun il-ħolqien il-bidu tal-makkjetta. Kurjuż dan ir-ritratt inħobbu jiena joġobni għaliex juri li Fredu li aħna mdorrijin narawh liebes aktarx ta' raħħal biex janni sewa jew bil-bies normali, hawnhekk qed insibuh liebes bħal dawk tal-palk. Ifakkarna f'artisti kbar bħal Taljan Petrolini pereżempju li kien jilbes xi ħaġa hekk. U hija kurjuża għax għandek għannej li qed jilbes libsa li mixtiequ propjament. U qed inħalli lil dawn iż-żewġ karattri flimkien il għaliex nafu u għandi recordings ta' serati illi fihom kienu qegħdin jannu it-tnejn li huma. Wieħed qed jippreżenta
il-mużika ta' Sanremo u tal-kanzunetti Ingliżi. U l-ieħor bl-istess mod prattikament qiegħed janni għanijiet makkjetti li huma immodernizzati. Oh, what happens, spiċċa ġratri, ma niflaħka jemtu sik. Minnu ġel imbit minn sisri, ġej my walker minn arfrik. Always rankul fil-għaxija, enti b'seri ma nistax. But I swear li l-imbit iżjed, with my eyes in ma narax. Let me tell you, spiċċa ġratri, when I got out mill-ħanut, jimma Paul farra twitchi, after all għax konsterdut. Etlu sorry, skusi mister, not my falcon tal-jenat. Dana li xemma għalli, bawi għal kantat. O paċejjer on the pavement, benzena għaw ma naqax. Ftit later ġrat li oħra, speak about it ma nġbax. Ma kif sirt il-kamponiera, derbertu fis-sakra bħali, kaw il-tazdawna għaluli, nieħdu tels minn strada reali, jimmur naħħom u il-gnajna, potelix minn għalfej. Il-kontinuità u l-innovazzjoni. F'dan l-isfond kollu ta' taħlit, fejn kien qiegħed Fredu Spiteri, fejn nistgħu npoġġuh? Kull artist kif qed fil-bidu għandu jkollu taħlita ta' kontinwità u innovazzjoni. Jien inħobb ngħid ħalli saqajk, ħalli rasek tkun tixxejjer ma' sħab u toħlom, imma saqajk iridu jkunu ankrati sod fl-art, fit-tradizzjoni, f'dak li diġà sar qablek. Mela għandek l-argument tal-kontinwità u dik ta' x'se tagħmel ġdid inti, għax inti qiegħataw, inti għandek pass ġdid x'tagħti. U Fredu jidher li joffrilna taħlita tajba ta' elementi mit-tnejn, minn banda marbut ma' tradizzjoni u fl-istess ħin miftuħ għall-innovazzjoni. Il-kontinwità fi Fredu kien iben żmienu. M'għandniex nistennew affarijiet speċjali minnu. Pereżempju, soċjalment u kulturalment jirrepeti l-istess affarijiet illi kienu jingħadu fi żmienu. Ngħidu aħna tistenniex xi difiża tal-pożizzjoni tal-mara fl-għana tiegħu. Waħda mill-għanijiet tiegħu hija ġlieda mal-mara u fiha jerfa' idu. Naturalment dejjem bit-ton ċajtier illi wieħed jista' jaċċettah. Imma llum kieku naħsbuha jekk nikdbux għanja bħal din. Mela Fredu kien iben żmienu bil-limitazzjonijiet ukoll ta' dak iż-żmien. Artistikament ukoll kien iben żmienu. Fredu kien janni l-għana spirtu pront ukoll. Kien jibda l-għanijiet tiegħu billi jsejjaħ in-nies biex jiġu jisimgħu tradizzjoni antika. Jiġifieri kien ankrat iva fit-tradizzjoni. Imma mill-banda l-oħra kien ukoll innovattiv, kien miftuħ għall-bidla, kien jesperimenta. Anzi nistgħu nqisuh li qiegħed pont bejn l-għana u l-kanzunetta popolari. Tant illi ħafna drabi tispiċċa meta tisimgħu tgħid imma dan għadu għana. U il-makkjetta tajjeb ngħidu li damet ħafna ma ġiet qisha aċċettata mill-għannejja l-aktar klassiċi. Fil-mużika l-innovazzjoni tiegħu tikkonsisti fatt ta' melodiji li huma bejn għana u bejn le. Qisha taħlit bejniethom. U għaw tidħol il-ħolqien tal-makkjetta u tat-ton tagħha. U għaw tajjeb li ngħidu illi Fredu ħoloq it-ton partikolari tiegħu, jgħidulek ħajannija
fuq ta' Fredu, fuq tal-Everest, mela kellu ton partikolari tiegħu. Jena naħseb illi dan kien ġej minn Anja li kienet imxerda f'dak iż-żmien, jisimha La Tonquinoise. Anja li il-kadenza tagħha taqbel perfettament ma' dik tal-Anja ta' Fredu Spiteri. L-innovazzjoni tiegħu kienet ukoll fil-lirika. Kien jaf juża ħafna l-Malti. Kien jaf il-lingwa jħallija ħafifa. Kellu s-sena tal-kelma. Il-lingwa jħallija ħafifa. U inti laqqas biss tinduna li qiegħed jagħmel ħaġa artistika għax kif jgħidu il-Latini, ir-Rumani kienu jgħidu ars est artem celare. L-arti tikkonsisti fil-li taħbija l-arti, fil-li mhux toqgħod turija, imma tkun hemmhekk u tkun qiegħda taħdem fuqek xorta. U l-innovazzjoni tiegħu, u din irridu nsemmu għax is-soltu nitkellmu fuq il-mużika u l-kliem, il-lirika. Imma Fredu ma kienx għannej biss tal-istudios jirrekordja. Naħseb li qatt ma daħal fi studios li tax-xandir. Imma l-istudio tiegħu kien il-Pjazzezz, Marsalforn, is-Sabina. Mela rid taraħ fl-ispettaklu u Fredu kien entertainer mill-aqwa. Kien kullum kienu jgħidulu interattiv. Għaliex? Għax isaħħrek kif waqt il-kant, waqt l-għana, jieqaf u jitkellem man-nies. U allura jaqbdu miegħu, jiċċajtaw miegħu. In-nies jgħidulek dejjem min raħ, jien ma kellix ix-xorti li nkun nafu, għax bejt interessa ruħi ftit xhur wara li miet, sfortunatament. Jgħidulek rid taraħ fuq il-palk. U diki il-garanzija ta' entertainer tajjeb ħafna. U dak li joġobni wisq fih u li jidher li hija l-ola grat tal-ispettaklu hija illi iċ-ċajta u l-kritika ma tkunx fuq l-oħrajn. Ma jgħaddix iż-żmien, ma jitmejjilx bl-oħrajn, imma ċ-ċajta u l-kritika hija dejjem fuq innifsu. U għaw jidħol ma' entertainers u preżentaturi magħrufin illi jkollhom din il-kwalità sabiħa. Jiġini f'moħħi bħalissa bħal Jerry Scotti, ngħidu aħna, illi tant huwa maħbub min-nies, mill-pubbliku, għaliex iħobb il-pubbliku u jiċċajta dejjem fuq innifsu. U Fredu kien ta' dak it-tip. Hawn huwa Fredu fuq il-palk fl-aqwa tiegħu. Nar il-ħadd kien għajt ma' tfajla timpasticċa pre-reali qed mittina din it-tfajla edha weħeda bħali. Irfaqt lejja u bdejt niskilha ifront li rrispondit għax ifrat li niskilha iju kol tisħaq li bdiet. Xirrajtek dejt nkellima u komplitu diskursata u s-sikċat billi tal-bizni biex immorru tnej xelata. Imma tneqet tilaw morru biex itqetta u nofsanat u f-moment kien inni najzek marġibet motor car. Il-xufir nizel fetaħli jinarkib lazmin ta' xejn bila jsuq xejni turdnalu biex joħodna l-innatni. Mita xeban tiddeverni tagħtu l-ordni biex idu u joħodna minn ġibna għax l-indara ridet tmut. Kif wasalt inżil tħallastu
Bakter ħana batna mrata, imma l-ferħ mal-artiċali, meta rajt l-indannata li flok nitlet. U ġiet mijaj, beqetem, u marret mijaw, għalix kull mamlet, biex jitħadmu, billi kienet il-mara tijaw. Kienet il-mara ta' xufirja skomunikata. U fl-aħħar nitkellmu ftit fuq il-wirt artistiku ta' Fredu. Jiena ġbart numru sewwa ta' għanijiet, imma meta neżaminhom insib qisu 3 tipi ta' għanja li huma l-aqwa ta' Fredu. L-ewwel wieħed jien insejjaħlu l-komponiment qisu l-essej dan, filosofiku umoristiku, ġifieri biċċajt imma fih ħsieb, fih filosofija tal-ħajja, fih idea. Allura għandek tema ewlenija, suġġett ewlieni, u mbagħad kull strofa, kull ma tagħmel hija tagħti illustrazzjoni, eżempju ta' dik it-tema partikolari. Għandu pereżempju l-għanja sabiħa ħudu paċenzja. Fiha 24 strofa u daw l-24 strofa kollha juruk każi fejn inti jaqbillek illi tieħu paċenzja, għax dan huwa il-parir ta' Fredu. Imma jien sentik parir li bih tkun tista' tgħix ħarir. Il-kelma tiegħu tant hija limpida, nadifa, sabiħa. Il-bniedem annimal. Ekku, hawnhekk jurik kemm huwa artist konxju tal-lingwa li għandu, tal-lingwa sabiħa li għandu fidejh, tal-Malti. Allura jieħu l-idjomi kollha, mhux kollha ma jieħu xi 28 waħda fejn inqabblu l-bniedem mal-annimal. U idommhom f'10 strofi sbieħ. F'kull strofa jdaħħal xi 3 eżempji. Fid-dinja ssib min jgħidlek, il-bniedem donnu annimal. Jien ma rridx ngħid lejja iva, se ngħid biss dak li jintqal. Araw intom imbagħad jekk dak li jgħidu huwiex hekk. Tinnotaw terġgħu il-ħila tiegħu fit-tqejjid tal-versi. Kulħadd jiekol minnek, dan jurik illi matul il-ħajja tiegħek kulħadd qed jipprova jiekol u jaqla naturalment, ekonomikament minnek. Mit-twelid sat-tfim. Tajjeb, mela dak huwa l-ewwel tip. Huma twal pjuttost għax 10 strofi, 24 strofa u anke iktar. U dejjem b'tema waħda. Imbagħad għandna ir-rakkont twil umoristiku. Dana mhux eżempji tal-istess suġġett bħall-ewwel wieħed li għedna kien qisu essej, tema, komponiment. Dan huwa suġġett li jiżvolġi. Għandu żvilupp u ħafna drabi jkun itwal. Għandna hemmhekk ara 67 strofa, 50 strofa. Dawra Mawdex, ma nistgħux ma nsemmuhiex. Fid-dawra Mawdex, Fredu irid jiżżewweġ u allura jdur dawra Mawdex. U għandek id-dawra ma tant irħula kull darba jaħbad ħażin. Sakemm fl-aħħar jispiċċa ħdejn il-kabuċċini, ir-rabat, lura fi triqtu u tiġih il-vokazzjoni allura. Fl-aħħar sib ċortija huwa storja immaġinarja ta' ħafna xogħlijiet li għamel u ta' kif fl-aħħar sib ċortih billi żewweġ mara sinjura u xieħa. Fl-inkwiet mal-mara
għandna forsi l-kapolavur tiegħu għaliex fiha jaqqad ħafna ritmi differenti u dawn ir-ritmi jorbothom mal-karattri differenti. Mela jekk għandek xut mara illi hija mara kalma kollha lajma, allura jagħżlilha għanja ta' dak it-tip. Waqt illi għal ħadd ieħor juża għanijiet oħrajn. Jiġifieri juża l-karatterizzazzjoni permezz ta' ritmi differenti. Appellilkom nagħmel nisa biex daqtejn ma tiddubbawx. Selu spiss bir-raġel tagħkom iżda ħejt isseġerawx. Toqgħodx miegħu id-dardara għaliex it-tort ikun tal-mara. Jekk xi darba tellawhomlu sforz kemm għandkom fit-tazzjoni u jidu jaqla xebajtikom tagħmlux lilu ċetazzjoni. Mija kulpa għajdu wara għaliex it-tort ikun tal-mara. Jekk id-dar f'dilizzju jeda it-telfox ħalloh fil-kwiet u arbu tfal miħdeħ daħluhom f'kamra oħra jżommu skit għax jaqlidu u farfara u it-tort jarġa jkun tal-mara. Eħja ħasra tkunu xfitti ikel toħs bis kont labtit għaxu jaf l-istonku tijaw jasax ħafna inkella ftit ma'kom fl-aħħar ifattara u it-tort jarġa jkun tal-mara. Id-daru il-kaptan taħħa intom biss is-second maid xogħlu jaħdem lajxin jaqla inti sajjar aħselu ħejt għaliex għadmus rasu jtajjara u it-tort jarġa jkun tal-mara. Mela żommu il-kwiġġo darkom selu beħ bla tiffittawh għax għattaqbdu poplusija stindu tmejjed fl-ar tarawh blinkwit rasu saret ara u it-tort kollu ġej mill-mara. It-tielet tip huwa il-makkjetta. L-iktar tip ta' għanja li Fredo baqa' miftakar għalija. Fil-fatt, jiena ma sibtx numru kbir ħafna kif qed jidher hemmhekk. Jiena sibtx 10 ta' dan it-tip eżatt. Imma Fredo kien apprezzat anke fit-tipi l-oħrajn. Il-makkjetta ħoloq ukoll mużika tagħha kif semmejna u allura iktar ta' importanza. Il-makkjetta hija qasira ħafna. 6 strofi, 7 strofi, 10 strofi u jkunu maħtufin dawn huma jitkantaw. Hija ċejta qasira. Aktarx b'sorpriża, twist fl-aħħar. Bħas-serf tas-seftura li kien il-kelb li kien jaħslilha il-platti u jilha omla u dan issir tafu fl-aħħar vers. Ix-xalata ma' tfajla illi tieħdu dawra u mbagħad jiskopri li ma kienitx għal miegħu u ma telqet ma' driver għax kienet qiegħda tiġbidlu il-klijenti biex jieħodhom dawra u tqalla l-flus lil-żewġa. U oħrajn, sibtilejt, eccetera. Dawn huma makkjetti tas-sew ħelwin u li bdew joħolqu tip ta' għanja partikolari. Il-makkjetta naħseb li wieħed verament tajjeb kien ukoll il-bamboċ Fredo Abela li wiret ħafna minn Fredo Spiteri u li l-ħila tiegħu fit-taqbil hija kbira wkoll. Imbagħad hemm oħrajn bħal Laws pereżempju illi wkoll għamel xogħol tajjeb. Għandu wkoll semmejta biex insemmija għax mhix magħrufa wisq.
qatt ma smajt il-ħadd isemmijieli ma sibta u din hija interessanti anke għax din hija taħdita li qed issir għal Għawdex l-iktar u din hija l-għanja tal-Għawċin. Da qisu innu kważi hija tifħira li tiċċelebra u tfaħħar id-drawwiet tal-nies u tan-nisa Għawċin. Għanja tassew ħelwa imma li t-tini x'nifhem li forsi ma kienitx għal kollox il-kitba ta' Fredu għaliex hija daqsxejn iktar ta' studju. Iktar studjata il-kitba. Tagħtini l-impressjoni li mhijiex eżatt tiegħu anke tuża r-ritornell li Fredu normalment ma kienx jużah. Grazzi tal-li segwejtu din it-taħdita u tinsewx lil Fredu nippruvaw niġbru x-xogħol tiegħu min għandu xi xogħol u jrid jippreżentah jista' jkellem lill-Ministeru ta' Għawdex biex xi darba kellha jrid ikonna ġabra tax-xogħol ta' dan l-artist tant simpatiku, tant ħelu, tant maħbub u jibqa' għat-tifkira ta' warajna għax dana huwa dovut kemm għalih stess għaliex kien jixraqlu min jaħdem jixraqlu li jibqa' miftakar kif ukoll għalina għaliex il-wirt li ħallilna inkella maħniex se ngawduh. U dan kien eżempju qawwi ta' kif għandha tintuża l-lingwa Maltija f'dan il-każ fil-qasam tal-għana. Nirringrazzjakom. Isemawa l-anja tijaj, l-anja ħelwa tal-Għawċin, tirġa sfawwar minn ġo qalbi, beħa u ħajja tul ismin, bil-kitarra mdend l-amoni, inħofnanni il-ġrajiet, sbeħu koro tal-ġinstana, li jaddew mażminijiet biex infakkar tal-imoti idraw jizbeħu ħelwin kif bil-għana kienu jamlu waqt ix-xogħol nisna l-Għawċin isem Għawdex fuq xuftejja daqs il-għasel ħelu bnin Postilana li sbaħana u għalana tal-Għawċin. Kon nismaħħa dejn il-ċina fejnem jaqbad il-fuklar fejnem tali il-menestra ġewwa l-borma tal-fuħar rewa sajjar mara twajba għalli ħeġġeġ il-kenu għamni dejjem l-anja tijak sakemm li keri kummissju isem Għawdex fuq xuftejja daqs il-għasel ħelu bnin postilana li sbaħana u għalana tal-Għawċin kont nismaħħa dejn in-nijam waqt li tħadden it-tarbija waqt li xengel il-bennina kull filgħodu kull flaxija l-istess tanja tidwi dejjem ġewwa d-dar tagħna l-Għawċin waqt ix-xogħol irġiel u nisa jannu dejjem ferħani isem Għawdex fuq xuftejja daqs il-għasel ħelu bnin postilana li sbaħana u għalana tal-Għawċin jann il-bidwi fuq il-qijam waqt li l-ħmara tkun id-dur Sad xidret xemx għalila il-polis faru misju il-raħal
mal-merħla tijaw fuq il-faldi tal-oljiet. Kemm inħobbni semaw janni dak iskit ta' flashijiet. Isemaw dex fuq xoftejja dak silas il-ħelu bnin. Postilana l-isbana u għalana tal-awġin. Dan il-mara fuq li matil waqt li dawar il-mekkuk, waqt li tinsessu mill-isma li ju immexxi ġewwassu. Għax l-insix tan-new ta' dari kien iżur il-barrani, għalix li zbaħ xol kien joħroġ min idejn nisna l-awċin. Isemaw dex fuq xoftejja daħdilat il-ħelu bnin. Postilana li zbaħana u għalana tal-awċin. Taħt it-tieqa tal-arusa bil-qaswija ġewwa fija ħafna żgħażagħ smajt jannuha lil-ħanin tom il-awġija. L-anja tagħhom tal-imħabba li xtaqt nanni illum jien. Il-għalix blana nserra qalbi meta nħossni ftit ħosbin. Isemaw dex fuq xoftejja daħdilat il-ħel